Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqgħu ħafna jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Qegħdin nagħmlu llum it-tifkira ta' nannu u nanna speċjali għax huma in-nanniet ta' Ġesu, Sant'Anna u San Ġwakkin. U kien propju minħabba fihom li l-Papa Franġisku ried li minn din is-sena ikun hemm jum iddedikat għan-nanniet u għażel hu l-iktar jum qrib din il-festa tal-lum għalhekk iċċelebrajna l-bieraħ dan il-jum iddedikat għan-nanniet. Hija okkażjoni speċjali meta aħna niċċelebraw Sant'Anna u San Ġwakkin il għaliex aħna niftakru f'bintom Marija u f'Ġesu bil-Marija. Propju għalihom toqgħod ħafna dik il-kelma li kien qal Ġesu mill-frott tagħhom tarfuhom. Il għaliex aħna m'għandniex dettalji tal-ħajja tagħhom, imma jekk aħna nħarsu lejn Marija u naraw kif Marija kienet imrobbija biex f'ħajjitha tfittex l-essenzjal, ir-rieda ta' Alla, u tagħmel minn ħajjitha ħajja ta' tifħir lil Alla, nifhmu x'formazzjoni rċeviet, xi trobbija tajba rċeviet mill-ġenituri tagħha. Fil-fatt hemm dak l-innu sabiħ tal-Magnificat, innu ta' tifħir lil Alla, li jien naħseb anki dan l-innu stess jirrifletti il-formazzjoni li Marija rċeviet u fih naraw rifless tal-ħajja ta' Sant'Anna u San Ġwakkin. Marija tgħid ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Qed tgħid li ħajjitha hija ħajja ta' tifħir lil Alla għax Alla hu li jisalva. Dak talmet hi mill-ġenituri tagħha Anna u Ġwakkin. U turina Marija kif l-ewwel talba tagħna għandha tkun talba ta' tifħir u ringrazzjament lil Alla. Papa Franġisku fil-messaġġ li bagħat lin-nanniet għal jum dinji dedikat lilhom jgħid kemm importanti illi aħna nagħtu valur lit-talb. Qed jgħid lin-nanniet u l-anzjani, jgħid kultant ikun hemm min jgħidlek jien issa fil-kundizzjoni tiegħi jew minħabba l-età tiegħi jew kif qiegħed jew kif qiegħda hawnhekk ma nista' nagħmel xejn ħlief nitlob. Qed tagħmel l-aqwa ħaġa. Tista' tagħmel l-aqwa ħaġa jekk titlob għax dan huwa kontribut importanti għall-Knisja u għas-soċjetà. Marija tgħid fil-Magnificat xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. U qed tgħid għaliha meta tgħid ukoll għall-ġenituri tagħha Anna u Ġwakkin għax dawn kienu ta' ħajja mill-aktar ordinarja. Imma edew il-mulej f'din il-ħajja ordinarja edew b'fedeltà u b'ħafna imħabba. U għalhekk tfakkarna wkoll kemm huwa importanti li aħna naqdu lill-mulej fejn isejħilna propju fil-ħajja ordinarja bħal m'għamlu Sant'Anna u San Ġwakkin naqduh fedeltà u b'imħabba. Kinti nannu jew nanna, missier jew jew għandek anki xi sejħa oħra fil-ħajja tista'
taqdi l-mulej propju fil-ħajja ta' kuljum. U hemm hija l-iktar sejħa importanti kif taqdih fuq l-eżempju ta' dawn il-qaddisin b'ħafna imħabba u ġenerożità u b'responsabilità. U Marija fil-Magnificat tħares lura lejn dak li Alla għamel ma' Iżrael, kif Alla ħares lil poplu tiegħu. Titfaħar seta lura propju turina kemm huwa importanti li aħna narfu, napprezzaw l-erf li ġej mill-modi, l-erf tal-antenati tagħna. Narfu, napprezzaw il-memorja. Papa Franġisku jsejjaħ lilna n-niet fil-fattu l-anzjani ħarriesa tal-memorja. Għax meta aħna inħarsu l-memorja tal-passat nibqgħu nozzu l-valuri l-iktar importanti li kien hemm fl-modi u li għadhom jgħoddu ħafna sa llum. U nistgħu wkoll jekk verament ma ninsewx, nistgħu nevitaw l-iżbalji tal-imoddi, ma nirrepatuhomx. U għalhekk l-erf li ġej mill-anzjani, min-nanniet tagħna, iservina ta' ġid fl-għażliet li rridu nagħmlu llum. Jew f'din il-qudiesa nirringrazzjaw il-mulej ta' Sant'Anna u San Ġwakkin, in-nanniet ta' Ġesu. Nitolbuh biex ispirati minnhom aħna nfittxu li l-ħajja tagħna tkun ħajja ta' tifħir lil Alla, li naqduh fil-ħajja ordinarja bl-għażliet tal-ħajja ta' kuljum, il-mulej, u li dejjem nozzu l-erf li ġej mill-nanniet u mill-anzjani tagħna li jista' jservina tas-sew ta' ġid għall-għażliet li rridu nagħmlu fil-ħajja llum.